Jekk. Tajjeb, tal-linja oħra lesta biex titlaq. Dik mhux Elenja tar-radio. Elenja! Oh! Ejja, saħdejja tla fuq tal-linja ħankellmek naqra. Mela, ara tlaqna bl-ewwel waħda. Meta tuża tal-linja card, it-tfal bejn 4 u 10 snin kemm ikunu qegħdin iħallsu? 25 ċentesmu ta' euro, 75 ċentesmu ta' euro jew inkella 2 euro. Mela, 25, 75 jew inkella 2 euro. 75 l-adulti, it-tfal ovvjament irħas allura 25 cents ta' euro. Mela nanna 75. Min jibbenefika minn użu bxejn tas servizz tal-karozza tal-linja? Studenti minn 18 sena l fuq, nies li jkollhom xirja fidhom, jew ħaddiema tal-kostruzzjoni. Studenti! Yes! Safet l-ewwel waħda tajba! Proset! Eleni, aħna minn qalbna mhux għax mort daqshekk tajjeb, imma ngħidu ma mortx ħażin tajjeb. Ħankun qegħdin intuk tal-linja card għandek sena bxejn tuża kemm tal-linja, kemm il-ferries u anke tal-linja bike. Thank you. U dik tiegħek tajjeb żbien.